tant huma sofistikati li waqt li nkun qed naħdmu fuqhom hawnhekk l-isptar ikunu qed isegwu x'aħna nagħmlu. Fil-Giovanni Kurmi Higher Secondary n-naxxaret tittella fiera dwar il-karrieri fil-qasam tas-saħħa. Ma' TVM News id-Direttur Ġenerali ta' Riżorsi Umani fil-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, Maureen Mahoney, spjegat li taħt saqaf wieħed il-fiera għandalan li tħajjar lil aktar studenti biex jaqbdu karriera fis-saħħa billi dan is-settur ikollu mijiet ta' vaganzi kull sena fi professjonijiet varji. Ħafna drabi l-istudenti ma jkollhomx daqshekk awareness tax fil-fatt hemm available bħala karrieri li huma varji u numerużi. Hija karriera li tagħti soddisfazzjon kbir. Ftit huma dawk in-nies li jmorru lura d-dar wara ġurnata xogħol u jgħidu llum salvajt ħajja jew ent il xi ħadd iħossu aħjar. Kull mejda titratta professjoni differenti. Il-fiera tinkludi mal-25 xogħol fis-saħħa differenti. Dawn l-istudenti qed intuhom dak nafu aħna lilhom biex forsi l-qudiem meta ikollhom iktar ovvjament jiġu jagħmlu dan ix-xogħol biex għandna bżonn ta' iktar riżorsi aħna ovvja. Itini sodisfazzjon kbir li narahom li ħadu treatment u li issa iħossuhom aħjar jew ħassuhom ħafna aħjar milli kienu. Il-ħamis filgħodu żaru l-fiera mijiet ta' studenti. Nitħajjar mor midwife għax minn kont żgħira kien jogħġobni x-xogħol. Tkun ittajn in-nies u anke l-environment li tkun fih ikun aħjar. Nixtieq insir physiotherapist, nixtieq nipprova ngħin in-nies. Il-fiera tissokta u tiftaħ il-bibien tagħha anki għall-pubbliku il-ġimgħa, is-Sibt u l-Ħadd.